Nilqakom għal programm Mit-sena minn Fatima, programm li huwa mtella minni Fader Hayden fl-okkażjoni taċ-ċentinarju tad-diritt tal-Madonna ġewwa Fatima. F'dawn il-programmi qegħdin nitkellmu dwar il-messaġġ tal-Madonna f'dawn id-diritt u kif nistgħu ngħixuhom fil-ħajja tagħna llum. Fil-riflessjoni tagħna llum eżistijej dwar il-ġrajiet marbuta ma' Fatima, wasanna fil-qari tagħna mit-tifkiriet li kitbet Luċija, qegħdin naqraw ir-raba' tifkira, se li naraw kif tirrakkonta l-ewwel dera tal-Madonna. L-ewwel dera tal-Madonna ġewwa Fatima seħħet fit-13 ta' Mejju tal-1917. Hekk il-mod kif qegħdin nimxu qegħdin naqraw dejjem it-testi oriġinali ta' Suor Luċija, l-ewwel naqra ħsieh naqra r-rakkont sieħ tad-dera u mbagħad nibda bil-mod il-mod anke ngħaddi xi riflessjonijiet fuq dak li kitbet Luċija sabiex bekk dawn il-ġrajiet ma jibqgħux xi oġġett ta' kurżità, xi oġġett biex inkunu nafu, imma naraw x'jistru jfissru għal ħajja spiritwali għal ħajja tagħna anke llum. U nibqgħu mixjin dejjem hekk pass pass. Mela Luċija tikteb hekk. Kont qiegħda nilgħab ma' Ċaċinta u Franġisku fuq il-għolja fil-kova dajjira. Konna qegħdin nibnu ħajt tal-ġebel madwar ruqa ħaxix. F'daqqa waħda rajna dik li ħsibnija berqa. Aħjar immorru d-dar, qed lill-kuġini tiegħi. Dik kienet sajjetta se jkollna xi maltempata. Iva veru, wieġbu. Bdejna niżlin mal-għolja. Naġġlu in-naċ matul it-triq. Konna kważi nofs triq u viċin siġra tal-ballut li kien hemm. Meta rajna berqa oħra. Ftit passi oħra u hemm qudiemna fuq is-siġra rajna sinjura libsa l-abjad. Kienet tleq aktar mix-xemx u bdiet tixħed dawl aktar ċar u qawwi minn ta' tazza tal-kristall mimlija bil-maċar meta r-raġġi tax-xemx taħraq jinfdu minnha. Waqafna mifxulin quddiem id-dera. Konna tant viċin, ftit piedi l-bogħod minna, li konna maħsulin bid-dawl li kien idawwara, jew aħjar li kien ħireġ minna. Imbagħad il-Madonna kelmitna. Tibżawx. Ma jien se nagħmlilkom xejn ħażin. Min fejn int? Jien ġejt mis-sema. Xi trid minni? Ġejt nitlobkom tiġu hawn għal 6 xhur wara xulxin, fit-13 tax-xahar, fl-istess ħin. Aktar tard ngħidilkom min jiena u xi rrid. Wara nerġa' niġi hawn għas-7 darba. Jien se mmur il-ġenna wkoll? Iva se tmur. U Ċaċinta? I wkoll. U Franġisku? U jmur hemm ukoll. Iżda jrid jgħid ħafna rużarju. Imbagħad ftakart nistaqsi fuq żewġ titfal bniet li kienu mietu ftit qabel. Kienu ħbieb tiegħi u kienu jiġu għandna biex oħt il-kbira tallimhom jinġġu. Marija das Neves qiegħda l-ġenna? Iva. Naħseb li kellha xi 16 sena. U Amelia qiegħda fil-purkatorju u seddu mem sal-aħħar tad-dinja. Jidhirli li kellha bejn 18 u 20 sena. Lesti li toffru lilkom infuskom l-Alla
u tissaportu id-batijiet li jibatilkom bħala qatt ta' tpattija għal konverżjoni tal-midinbin? Iva resti. Mela se jkollkom dbatu ħafna. Iżda l-grazzja ta' Alla tkun magħkom. Il-Madonna fetħet idea għall-ewwel darba u xeħtet fuqna dawl tant qawwi li wara li ħareġ minn idea ir-raġġi kienu daħlu f'qalbna u fil-fund ta' ruħna u rawna lilna nfusna aktar ċar milli kieku ħarisna fl-aqwa mera. U rawna lilna nfusna f'Alla li kien l-istess dawl. Imbagħad xi ħaġa anqlitna u ġelitna ninżlu għarkubtejna u nirrepetu f'qalbna. Trinità qaddisa nadurawk. Alla tiegħi, Alla tiegħi, inħobbok fis-sagrament imqaddes. Wara xi ħin il-Madonna reġgħet kelmet. Ejdu rużarju kuljum biex tiksbu l-paċi għad-dinja u tmiem tal-gwerra. Imbagħad bdiet tila l fuq bil-kalma lejn il-vant, sakemm sparixxiet fl-immensità tal-ispazju. Id-dawl ta' madwara kien qisu qiegħed jiftħilha triq fil-firmament qudiema. U għalhekk aħna ġieli konna ngħidu li konna rajna is-sema jinfetaħ. Din eżisti hija ir-rakkont tal-ġrajja ta' Luċija, hekk ir-rakkont li jagħti fit-tifkiriet tagħha. Bdejna billi rajna l-ewwel it-tifkiriet tagħha dwar id-deriet tal-Anġlu li diġà tkellimt dwarhom u kummentajthom. Issa rajna propju l-ewwel dera illi Luċija Franċisku Ċaċinta kellhom fit-13 ta' Mejju tal-1917. Issa nibdew bil-mod il-mod hekk nikkummentaw xi aspetti mhux ħallestuhom illum ma nkomplu fil-programm li ġejjin. L-ewwel ħaġa nixtieq nirmarka d-data. Id-data ta' 13 ta' Mejju l-1917. Is-sena 1917 kienet propju f'nofs l-ewwel gwerra dinjija eżistijej. Fil-fatti anka naraw li l-Madonna tagħmel referenza għat-tmiem tal-gwerra li kellha tiġi anka bit-talba tar-Rużarju li għat-talba tal-paċi. Allura l-ewwel ħaġa li nixtieq ngħid hija din, il-kuntest li fih isseħħ l-ewwel dehra li jseħħu allura anke d-deriet ta' Fatima u għal-kuntest ta' sofferenza tal-bniedem. U għal-kuntest ta' sofferenza illi l-eruq tagħha huwa id-dnub. L-importanti nifhmuha. Għaliex il-Madonna fil-messaġġi tagħha ġewwa Fatima tmur għal dak li direttament jikkawża id-batija fl-umanità f'dak iż-żmien, id-dnub tal-bniedem li waslu għal ġlied. Li waslu għal violenza, li waslu għal qtil, li wassal ġnus sħaħ biex jeħtlu f'din il-gwerra. Allura id-deritt ta' Marija eżistija fil-kuntest tal-ewwel gwerra dinjija. Juruna li Alla mhuwiex indifferenti għal problemi tal-umanità. Li Alla mhux indifferenti għal mumenti ta' dbatija tal-bniedem, imma Alla iwieġeb għal mumenti ta' dbatija tal-bniedem. Iwieġeb dejjem bil-modi sempliċi foqra f'ira umli tiegħu. Bħalma Alla meta ra l-poplu ludi fil-jasar tal-Eġittu wieġeb billi bat il-Mosè, meta ra l-umanità sja fid-dnub wieġeb billi bat il-Kristu. U Kristu jibqa' dejjem ir-risposta. Omna Marija tejna f'din il-missjoni li għandu Ġesu li huwa l-uniku risposta tal-missier u din mis-sofferenza tal-bniedem. Imma hawnhekk allura wara dawn id-deriet naraw kif semmejtilkom darb'oħra dan il-pjan tal-ħnina talla għal dinja li qiegħda tbati. Ekku l-ewwel ħaġa allura di riflessjoni li d-deriet huma tweġiba ta' Alla
għal didbatija d-dinja kienet għaddejja minna fil-gwerra, u l-gwerra dinija, huma anka ta' kuraġġ għalina llum 100 sena wara. 100 sena wara d-dinja wkoll tinsab fi gwerra eżisti. Il-gwerra ta' terrorizmu, illi l-Papa Franġisku jsejħilha kważi li għat-tielet gwerra dinija li aħna din ngħixu. Alla anka f'dan iż-żmien ta' terrorizmu li qegħdin ngħixu fih, Alla mhuwiex indifferenti. B'xi mod qed jidħol fil-ħajja tagħna. It-tieni ħaġa li naraw eżisti marbuta mad-data tad-deritt mela 1917 il-gwerra hija d-data ta' 13 ta' Mejju. Il-13 ta' Mejju hija festa ftit partikolari li aħna mhijiex hekk daqshekk fit-tradizzjoni tagħna f'Malta illi niċċelebrawha hija l-festa tal-Madonna u l-Ewkaristija. Hija festa li taqqat il-Madonna u l-Ewkaristija flimkien. Wieħed mill-qaddisin li kien devot ħafna ta' din il-festa partikolari tal-Madonna fit-13 ta' Mejju huwa St. Peter Julian Eymard li huwa fundatur ta' komunità reliġjuża tal-irġiel ta' patrijiet li huma dedikati b'missjoni li hija ċentrata fuq l-Ewkaristija mqazza. Eżisti, illi huwa promova ħafna din il-festa ta' Marija u l-Ewkaristija fit-13 ta' Mejju. Allura anka dil-ġurnata hija ġurnata partikolari. Il-Madonna fl-għażla ta' dil-ġurnata qiegħda taqqat il-preżenza tagħha flimkien ma' bina Ġesu u ma' bina Ġesu speċifikament fl-Ewkaristija mqazza. Għaliex qed insemmiha din? Għaliex it-tfal b'mod spontanju dakinhar waħda mit-talbiet li naraw li bdiet titla fil-qalb tagħhom, hekk Luċija stess tagħlaq din il-ġrajja, meta tgħid ħarġet minna din it-talba Trinità Qaddisa nadurak, Alla tiegħi inħobbok fis-sagrament imqaddes. Konna ċans niġu għaliha. Imma xtaqt hekk niġbed l-attenzjoni mill-ewwel illi id-data fiha nfisha li sseħħ l-ewwel dara ta' Fatima turina żewġ affarijiet fundamentali mela. Li Alla jwieġeb quddiem id-dbatija tal-bniedem u li Marija ġibilna ir-risposta waħdanija li huwa Ġesu u Ġesu fl-Ewkaristija. Dan joħroġ diġà biss mid-dati. Id-dettalji ta' dawn id-deritt ta' Fatima sbieħ meta aħna nieħdlu fihom hekk niskopruhom nieħdlu fil-fond tagħhom. Għaliex daw il-ġrajiet Alla ma jagħmluhomx bla doċċ. Anke ħafna affarijiet li jkunu simboliċi li ifissru realtajiet iktar profondi. Darb'oħra inkomplu biċċa nirriflettu fuq id-dettalji li tatna Luċija f'din id-dera. Waqt li nirringrazzjakom tal-li segwejtu dan il-programm 100 sena minn Fatima, ejjew nagħlqu flimkien dan il-mument li kellna b'talba li hija marbuta mad-deritt ta' Fatima, talba li tpoġġi lil Ġesu fiċ-ċentru ta' kollox. Nitolbu flimkien. Trinità Qaddisa nadurawk. Alla tagħna inħobbuk fis-sagrament imqaddes. Il-Mulej jagħtikom islem.